L-għu meta konna żgħar, konna forsi mmorru l-mużew jew xi għaqda reliġjuża u kienu jgħallmuna l-kmandamenti u ir-raba' kmandament kienu jgħallmuna bħala t-tielet kmandament u kienu jgħallmulna ħażin, ftakar, jew ħares il-ħdud u l-festi kmandati. Għall-inqas jiena hekk għallmuli u kellhom jgħidu ħafna snin wara u meta ċċekkjajt u rajt interess, rajt li dina tal-kmandament huwa mawweġ il għaliex barrida talla żiedu peace, żiedu taqbija li l-Bibja ma taqbiniex bija u ċoħe li nosservaw diversi ġranet speċjali matul is-sena skont il-kalendarju liturġiku ivvintat min-nies. Ħares il-ħdud u l-festi kmandati hija estremità. Però aħna morna issa fl-estremità l-oħra. Illi minn sabatijiem ma nosservaw ebda ġurnata, jew għall-inqas jekk anke niġu hawnhekk għal funzjoni tal-ħadd x'qed isir fil-bqija tal-ġurnata. Naħseb hawnhekk bħala evanġeliċi aħna qegħdin nisbaljaw gravament. Għaddew tant snin u għadna qisna ma rridux nitgħallmu, ma rridux nissottomettu ruħna għal il-liġi talla hija madmat, per hija madmat ħelu. Naħudu l-madmat tiegħi fuqkom u tagħlmu minni. U madmat li aħna għandna nxidduh u għandna nġorruh bil-ferħ. Għaliex ipoġġina f'postna, ipoġġina fil-modija it-tajba. Ġwanna qal kmandamenti talla mhumiex gravużi. Mhumiex kmandamenti li jitħnuna, jafġuna. Kmandamenti li jtuna l-libertà. Ma tkunu tafu li l-10 kmandamenti huma repetuti kollha kemm huma fit-Testament il-Ġdid malma minn Ġesu nnifsu u l-Apostoli tiegħu. Dak li Alla tkellem mill-Muntanja Sinaj għadu jgħod għalina llum, għadu relevanti. Ġesu qal min jgħallem lill-bnedmin jew ma jgħallimx bnedmin qal liġken mill-kmandamenti dan jista' jaħliżar fis-salt tal-asmawiet. Kmandamenti tal huma tajbin, huma ġusti, huma qaddisa, huma mogħtija għall-ġid tagħna. Għall-ġid spiritwali tagħna. U aħna bilma ngħidu kapaċi nkunu klieb tagħna nfusna. Nagħmlu l-ħsara lil nfusna Alla tagħna dan il-kmandament, ir-raba' kmandament, l-ittwal kmandament. Alla ħsieb illi mhux biss jgħidilna la tisraqx, la tikkommettix adulterju. Imma f'dan il-kmandament huwa l-ittwal komparati mal-oħrajn kollha, fil-li qiegħed jispjega x'għandna nagħmlu bil-ħin tagħna u kif aħna għandna nonoraw lil Alla bil-ħin tagħna. Ftakar f'jum is-Sibt biex tqazzu 6 ijiem għandek taħdem u tagħmel ix-xogħol tiegħek kollu, imma s-seba' jum huwa Sibt. Il-mulaqla tiegħek fih la tagħmel ebda xogħol, la int, la ebnek, la bintek, la l-qaddej tiegħek, la l-qaddejja tiegħek, la l-bejjem tiegħek, la l-qarib jew l-frustier li jagħmel ġewwa minn bwiebek, għax 6 ijiem il-mulej jagħmel is-sema u l-art u kull ma fihom u strejħ fis-seba' jum għalhekk kbierek il-mulej jum is-Sibt. U qazzu. Mela għandna spjegazzjoni u għandna raġuni għala għandna aħna inwarbu jum wieħed minn 7 il għaliex hemmhekk inkunu qegħdin aħna bnedmin maħluqin fuq ix-xbieqa Alla, inkunu b'mod sabiħ, b'mod regolari qegħdin nimitaw il-Alla u l-Bibja tgħidilna li iva għandna nimitaw il-Alla. Inkunu qegħdin nimitawh anke fix-xogħol tal-ħolqien tiegħu. 6 ijiem ħadem, fis-7 jum strieħ. Allura l-Bibja f'dan il-kmandament innutaw illi Alla qed jikkmandana biex matul il-ġimgħa nkunu biesla. Mhux ħażenin, mhux impappuha minn fuq dar ħadd ieħor, imma dak li jsibu idejna biex jagħmlu ejjew nagħmluh b'qalbna kollha. Alla ħalaq il-bniedem ħaddiem. U jridna li nipproduċu oġġetti, nagħtu servizz, nużaw moħħna, nużaw idejna imbasta tkun qed tagħmel il-ġid. Għalik innifsek, għall-familja tiegħek, għall-foqra, għal dak huma batuti,
sabiex inti ma tkunx ta' pis fuq ħadd ieħor ma b'sens ta' responsabilità tagħmel ix-xogħol tiegħek kollu, però bid-dixxiplina. Bid-dixxiplina. 6 ijiem. 6 ijiem huma dedikati għax-xogħol, għall-ħidma, jekk hemm bżonn anke għas-sara, però mbagħad hemm il-jum tal-mistrieħ. Sabat tfisser mistrieħ. Jew waqfien. Tajjeb? U allura speċjalment l-impjegaturi, dawk illi ħaddmu lin-nies taħthom, għandhom joqogħdu attenti illi mhux biss ma jaħdmux huma, ma laqqas iġielu jew jisforzaw il-ħadd ieħor milli jaħdem xogħol ħajdulu hekk sekulari, xogħol li bih aħna qegħdin naqalgħu l-ħobża tagħna ta' kuljum. Ovvjament, tħarsu madwarna u naraw kif aħna is-soċjetà tagħna marret il-baħar totalment. Ħwienet miftuħin bla doċċ. Tajjeb, dal-aħħar anke għaddiet liġi li kulħadd jista' jiftaħ 7 ijiem m'hemmx differenza. Jien niftakar meta kont żgħir il-ħwienet il-ħadd ma kinux jiftħu. Alright? Jekk għandek bżonn xi ħaġa x'tri għas-sibt. Ippjana ħajtek sewwa. Tajjeb, u niftakar kultant meta konna nħoġġu fuq il-bejt u nerġgħu nitlu lura skandalizzati għax naraw in-naxra tal-ġara naħa l-oħra u ngħidulha ma dik naxret u llum il-ħadd. Kemm konna ħjar meta konna għar. Li konna nafu b'mod sempliċi nirregolaw il-ħin tagħna. Illi mhux bħal magna startjajta u ħallejta taħdem u taħdem u taħdem sakemm taħraqa. U ħafna nies tant huma bowla illi jinħarru. Imutu qasir il-omor. Il-pressjoni ta' tant titla mhumiex qed jieħdu ħsieb saħħithom meta Alla qalilhom, Alla qed jgħidilna l-koll dal-kmandament huwa mogħti mhux biss lil-lut, għandkom tkunu tafu anke fil-bidu tal-ħolqien. Kien magħruf il-mulej bierek jum is-sibt u għazzu. Adam kien jaf bih dal-kmandament u Adam għalmu lill-uliedu u uliedu lill-uliedhom. Ovvjament intilef. F'ħafna soċjetajiet l-idea ta' għandna pattern ta' 7 ijiem li tirrepeti ruha hemmhekk qiegħda. Imma aħna prattikament tlifnija. Kummerċ 7 ijiem fil-ġimgħa. Dak li qed tagħmel li s-sotu tagħmel matul il-ġimgħa tibqa' tagħmlu u allura mhux tabxen illi l-ħajja tagħna hija imħarbta bil-konsegwenza li mhix imqazza għall-mulej. Mhix imqazza għall-mulej. Minn estrem li mhux biss nosservaw il-ħdud imma anke nosservaw aktar minn hekk. Minn estrem issa morna fl-estrem l-ieħor. Il-Knes Evanġeliċi llum il-ġurnata bħala regola ġenerali mhumiex malmin. Tant imblajna fil-kultura, bil-kultura ta' madwana, tant neħħejna d-distinzjonijiet, tant ma rridux nagħmlu differenza li aħna il-poplu tal-Alla li qegħdin ngħixu pellegrini fid-dinja u rridu nuru mhux biss bil-sienna imma wkoll b'emielna li kapaċi nissottomettu għall-istruzzjoni tal-Alla. Il-ħajja Alla tajilna u Alla għandu dritt li jirregolajilna skont kif jidhirlu hu l-aħjar, mhux skont kif jidhirlek id. Għax int u jien ma nifhmux. Alla ikkostitwina bnedmin u jaf x'għandna bżonn. Dal-kmandament fuq kollox huwa mogħti għal ġid tagħna. Għandna bżonn il-mistrieħ. Għandna bżonn il-mistrieħ fiżikament, mentalment u speċjalment spiritwalment. Li r-ruħ tagħna rridu inġedduha fi żmien Ġeremija, fi żmien matul prattikament l-istorja tal-Lut. Il-Lut kasbru s-sibt, kienu jiddaħlu l-merkanzija xorta waħda mill-bibien ta' Ġerusalem u Ġeremija jgħidulhom li jintom qegħdin tiddiżonoraw il-mulej.
Bemilkom qegħdin turu li intom prattikament ma tridux tafu bih. U avolja fir-restawrazzjoni tal-Lut reġgħu marru lura lejn pajjiżhom. Ġerusalem reġgħet inbniet u reġa' beda jinbena t-tempju. Nehemija kellu jittakilja l-istess problema. Illi n-nies kienu fissati filli ħaxnu il-bwiet tagħhom filli jsiru sinjuri fiżikament. Akkost illi ruħhom tinxef u titbiel. Ja ħasra jekk aħna ma nitgħalmux minn din il-ġrajja. Alla qed jgħidilna f'dan il-jum ta' mistrieħ, is-Sabat. Tajjeb għax aħna maħniex tal-azzar, maħniex tal-ħadid. Il-ġiżan tagħna huwa dajjef. Norqdu terz tal-ġurnata jew ftit in-nas. Kuljum. Ara kemm aħna dajfin. Alla jridna allura li bl-azzjonijiet tagħna, bil-ħsibijiet tagħna li nkunu kapaċi ninġabru. Ninqataw mill-kurrent illi kważi iġorna miegħu. Vera, għax matul il-ġimgħa irrid mat it-tabib, irrid insewwi l-bjut, irrid insajjar, irrid naqla l-ħwejjeġ, irrid nitwihom, irrid nieħu sib it-tfal. Tant attività għaddejja u ma tistax tlaħħaq. Meta tidħol f'dan il-kurrent allura, mhuwiex għaġeb illi eventwalment titkisser mal-blat. Titkisser mal-blat kważi minna ma tinduna. Alla jridna li niġġeddu spiritwalment. L-irpos li inti tijaf. U tkun taf x'inhu ma eruqek, l-eruq tiegħek. Ma min inti. Ma għandek x'aqsam ta' min inti. Għal min tippartieni. Il-ħadd huwa mod apposta biex aħna nerġgħu lura. Nibnu l-enerġija spiritwali tagħna. Għaliex qudiemna jekk Alla jrid se jkun hemm ġimgħa oħra ta' ħidma illi Alla jridna li nkunu biżla iva. Mekk aħna m'għandux differenza. Allura nintilfu anke fl-utilità tagħna għal mulej. Il-mulej jridna li l-moħħ tagħna anke jkun iffukat fih. Ġesu ħa pjaċir b'Marija li meta Ġesu żarhom poġġiet bil-qiegħda, insa l-faċendi, insa l-bżulija, insa kollox. Issa għandna dil-okkażjoni speċjali. Ġesu qiegħed magħna, irrid nisimgħu. Mentri Marta baqgħet għaddejja bħalli kieku ma ġara xejn bil-faċċa, naturalment ridet bħala mara ospitali titamaw u tħejjilu pranzu, Ġesu għalilha Marija oħtok, Marija għażlet l-aħjar parti. L-aħjar sem illi mhuwiex se jittieħdilha. Ġifieri il-sidna Ġesu ta' bilħaq japprovana meta aħna b'dixxiplina nitalmu nieqfu. Ħajdu li intom. Matul il-ġimgħa kemm taqbdu l-Iskrittura u tindagaw fija u timmeditaw fuqha. Matul il-ġimgħa kemm tirriservaw kwantità ta' ħin għat-talb. Ma nistaġibx jekk xi wħud minna qas biss nitolbu. Għaliex? Għax maħniex nagħmlu differenza, kollox sar sekulari. Sekulum tfisser iż-żmien tissa. Qed ngħix għal issa. Iva nemmen li Ġesu tagħna il-ħajja dejjem, iva nemmen l-ħamu l-ġenna, ma prattikament qed tgħix ta' għatew. U m'għandux dubju Alla qed iċanfarna hawnhekk. Alla qiegħed jixlina. Illi jekk aħna mhix kapaċi, illi nonoraw il-jum magħżul minnu. Sabiex inweġħuh fih. Sabiex narfu li aħna tiegħu. U la darba Alla jagħtina tant sigħat matul il-ġimgħa. Maħniex kapaċi nagħtuh ħanejdu hekk slice ta' ħin li jgħid dak il-ħin huwa tiegħi. Għatijuli.
bħal inti tagħti li inti għandek il-paga, ħafna minn għandhom il-paga, nagħtu porzjon minna vera għaż-żamma tal-Ministeru għal missjonijiet biex ngħinu n-nies batuti. Bekk dak huwa l-uniku bidu tajjeb għax jekk tirraġuna il-jiem kollha mqazzin le Alla qaddes wieħed. Tajjeb? Alla qaddes wieħed. Ibda minn hemm. Imbagħad vera l-bqija tkun qed tgħixik l-ħajja santifikata illi toġob lill-Alla. Mela qed tiġdid u l-irpos spiritwali illi kollok dik l-enerġija tajjeb matul il-ġurnata tal-mistrieħ sabiex inti imbagħad tkun kapaċi tkompli taqdi lil mulej. Il-kwistjoni li anke qiegħda fost il-Knies Evanġeliċi hawn Malta hawn xi taħwit biżgwit ħansejħlu hekk. Liema ġurnata Alla jridna illi nosservaw. Ċertament mill-ħolqien tad-dinja sal-qawmiem il-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu kien il-ġurnata tas-Sibt, Saturday. Tajjeb, hija ovvja, hija ċara, Ġesu nnifsu wkoll matul ħajtu kien josserva s-Sibt, imur fis-sinagoga, tajjeb, jagħti qima anke jgħallem bħal bqija tal-Lud. Kienet id-drawwa tiegħu bħala ludi. Mill-qawmien ta' Kristu mill-mewt sal-aħħar tad-dinja, issa il-jum tal-mistrieħ huwa l-ħadd. U min irtaħabat l-imħuħ qed jgħid li dibdija l-Imperatur Kostantinu fis-seklu 4 ma fil-bidu ma kienx hekk. Min qed jgħid hekk, tispiċċini ngħid, ma ħatkellem b'Malti pur u ignorant. Ma jafx x'inhu jgħid. Qatt m'għandenja illi jaqra l-apoloġisti bikrija tal-Knisja li jibdew mill-ewwel seklu meta l-apostli kienu għadhom ħajjin u mit-tieni u t-tielet seklu kull meta semmew liema ġurnata jiltaqgħu l-insara biex jagħtu qima lill-mulej. Il-ħadd dejjem ma bdijiex Kostantinu. Bdija Ġesu Kristu nnifsu. Minn dal-passaġġ ukoll li qrajna dal-għodu, Ġesu qam l-ewwel jum tal-ġimgħa, u ċo il-ħadd, iltaqa' mad-dixxipli l-ewwel jum tal-ġimgħa, u ġimgħa wara jerġa' fl-ewwel jum tal-ġimgħa jerġa' jiltaqa' magħhom. Ġesu qed jistabbilixxi dan il-pattern. Ġesu dan fostna 40 ġurnata wara li qam minn bell-imwiet. U der f'diversi okkażjonijiet, diversi postijiet, lil diversi nies biex jagħti provi infallibbli u ta' bilħaq kien mqajjem mill-mewt. Però kull meta tissemma il-ġurnata, meta der jew tkellem jew iltaqa' mad-dixxipli, kull meta tissemma l-ġurnata dejjem il-ħadd. Ġesu ċertament kien jistabbilixxi pattern. L-apostli tiegħu illi Ġesu qalilhom illi intom ukoll se tagħtu xhieda għax kontu miegħi mill-bidu u tom l-Ispiritu Santu sabiex jifhmu r-rieda tiegħu, l-Ispiritu Sant l-apostli fehmu dan il-pattern u żammewh. U allura naraw illi iva fil-bidu il-Knisja kienet għadha ċkejkna f'Ġerusalemm biss. Tajjeb kienu jiltaqgħu prattikament kuljum jgħidilna Luqa, però meta ġiet stabbilita dik il-regolarità naraw illi ċertament il-ħadd kien il-jum tal-mistrieħ. Sabiex tingħata qima lill-Alla, sabiex niġġeddu fina nfusna fiżikament, spiritwalment u l-bqija. Meta Pawlu jirrakkontana Luqa kien f'belt jisimha Troas, jagħmililna ċara li damu hemmhekk 7 ijiem. 7 ijiem. Jgħidilna fl-ewwel jum tal-ġimgħa iltqajna flimkien biex niksru l-ħobs. Iltaqgħu flimkien biex josservaw l-ikla tal-mulej propjament kif se nagħmlu aħna llum. Luqa qed jgħidha ċaru tont. Minn tant ġranet fil-ġimgħa Pawlu l-Apostlu esiġa u l-insara li kienu fit-Troas kienu jafu illi il-ħadd
ħaniltaqgħu flimkien għax huwa il-ħadd il-jum iddedikat għal mulej. Ġwanni l-Apostlu fir-Rivelazzjoni kapitlu 1 vers 10 isejjaħlu jum il-mulej. Jum il-mulej, il-jum minn seba illi jappartini għalih, huwa tiegħu. U għandna rridu nirrikonoxxuh illi huwa tiegħu u allura f'dik il-ġurnata niltaqgħu miegħu sabiex nagħtuh qima ir-ringrazzjamenti tagħna, nofru l-rikesti tagħna. Nisimgħu fuq kollox il-kelma tiegħu imxandra lilna. Mela mill-qawmien ta' Kristu sa tmiem id-dinja Alla ħatar l-ewwel jum tal-ġimgħa. Għaliex din il-bidla il-kmandament jibqa' l-istess. Għattilkom sabat tfisser mistrieħ. Il-kmandament jibqa' l-istess. Ir-rieda ta' Alla mill-bidu tad-dinja sal-aħħar hija l-istess. Ġurnata mill-ġimgħa hija tiegħi. Irrikonoxxija, onora u għejx skont id-direttivi tiegħi. Il-ġurnata bidlet il-għaliex bil-qawmien mill-mewt ta' Kristu. L-istorja tad-dinja ġiet at a crossroads. Dak kollu li sar qabel kien tħejjija preparazzjoni għal dak l-avveniment uniku u grandjuż. U llum qegħdin ngħixu l-frott u l-barka li inixxu mill-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Bħalma Alla fil-bidu qal lill-bnedmin onoraw is-sibt għaliex jiena ħlaqt f'sitt ijiem u waqaft mill-ħolqien mill-ħidma tiegħi fl-aħħar jum, il-jum tas-sibt. Issa bil-qawmien mill-mewt ta' Kristu Alla qed joħloq ħolqien ġdid. Ħolqien ġdid. Pawlu jgħidilna li dawk kull jekk xi ħadd huwa fi Kristu huwa ħolqien ġdid. Id-dinja mhix tarfu dal-ħolqien, id-dinja ma tarafx l-emel ta' Alla u ma trix taf bihom. Aħna qegħdin nirrikonoxxuh dal-ħolqien ġdid. Jekk xi ħadd fi Kristu ħolqien ġdid il-qadim mar, issa kollox sar ġdid. U għalhekk Ġesu bl-awtorità tiegħu innifsu bħala Alla li der fostna bħala bniedem. U qal jien bil-bniedem sit imqar tas-sibt. U jekk is-sibt huwa tiegħu, Ġesu għandu l-awtorità u l-jed illi bih bis-sibt jagħmel li jrid. U jekk irid jagħtih sinifikat ġdid, u ċoe illi mill-qawmien mill-mewt tiegħu. Alla jridna nħarsu lejn dak l-avveniment u hemmhekk naraw il-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħna. U nintrabtu miegħu u ngħixu dak il-qawmien. Muri fil-mamudija tagħna, muri fil-istil ta' ħajja li ngħaddu bir-raġun Ġesu mhux kapriċċjożament. Bir-raġun Ġesu bidel il-ġurnata fil-waqt li l-apostli tiegħu jikkundannaw lil dawk in-nies li qed jippruvaw li minn żmienhom stess kienu qed jippruvaw jikkonvinċu lill-insara biex josservaw is-sibt, Saturday. Pawlu Apostlu, pereżempju fil-Kolossin, kapitlu 2, vers 16 jgħidilna tħallu lil ħadd min jagħmel ġudizzju minnkom fuq l-ikel jew ix-xorb jew fuq il-jum ta' festa, jew il-qamar ġdid, jew il-jiem tas-sibt. L-istess Apostlu Pawlu. Il-Iva kien imur nhar ta' sibt fis-sinagoga ma fejn kien imur biex jiltaqa' mal-Lut għaliex għax il-Lut kienu jiltaqgħu nhar ta' sibt fis-sinagoga. Ma kellu ebda għażla, tajjeb dak l-evanġeliżmu tiegħu rid jilħaq il dawn nies mitlufa, rid ixandrilhom l-Evanġelju, però meta kien jiltaqa' mal-insara biex jagħtu qima l-mulej il-ħadd. Il-ħadd. Pawlu qed jgħid tħallu lil ħadd mi jiġġudikakom. Illi jippruvaw jinfluwenzawkom illi ħanerġgħu lura d-dellijiet? Meta issa għandna s-sustanza? Issa li Alla wettaq fostna fuq dil-art Emil
wisq ikbar. Infinitament ikbar mill-ħolqien tas-sema u l-art tal-univers kollu fil-laqajja mill-libnu tagħna il-ħajja u l-immortalità. Ħelista mill-infern. U jibqgħu nies li jissejħu Kristjani u jriduna nerġgħu morru lura għad-dellijiet. Ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens. M'intix qed tifhem. M'intix qed tifhem l-emil tal-Alla fl-irxox ta' Kristu huwa wisq akbar. Niftakru ċertament fil-ħolqien tal-Alla. Ismewwitu l-art ix'għandru il-grua tal-Alla. Vera u le? U importanti li niftakru li Alla huwa il-bidu. Nistgħu ngħidu li il-ħolqien fil-ħolqien Alla x'għamel. Alla ħareġ mill-qabar tax-xejn, mill-qabar tax-xejn, ħareġ ismewwitu l-art. U issa l-ħadd qegħdin niċċelebraw emil ikbar illi mill-qabar fejn kien mitfun ġisem bla ħajja, ġisem maqtul, ittorturat, mislub fuq salib. Alla ħareġ il-ħajja eterna mill-mewt. Li mu l-ikbar emil, ċertament il-Bibja ma tħallina b'ebda mod naħsbu. Il-qawmien ta' Kristu, r-reżurrezzjoni tiegħu illi tatina tama ċerta. U għalhekk Pawlu ddispjaċih meta sar jaf li l-knejjes fil-Galazja kienu qegħdin jerġgħu morru lura għad-dellijiet il-Ġudajisti qed jippruvaw jgħidulhom li hemm bżonn nosservaw dak li qalilna Mosè intom tħarsu l-jiem, ix-xhur, l-istaġuni u s-snin, kienu qegħdin jerġgħu jadottaw il-kalendarju liturġiku ludi. Bil-festi, bis-sibtijiet, b'kollox. Allura nibża maħabba fikom li tħabat fostkom għal xejn. Għadkom ma fimtux. Għalilhom, għadkom ma fimtux ir-realtà tas-salvazzjoni li ġabilna Kristu bil-qawmien tiegħu. Le, mhux taf xejn li Kristu bidel il-ġurnata. Għaliex Alla fir-rivelazzjoni tiegħu tajjeb għadda mit-tajjeb għall-aħjar. Mit-tajjeb għall-aħjar. U allura aħna bit-tradizzjoni apostolika, mhux bit-tradizzjoni kattolika. Bit-tradizzjoni apostolika, modell li bdew l-apostli għax talmuh minn Ġesu. Nosservaw is-sibt. Qed ngħid nosservaw is-sibt. Ta' bilħaq nosservaw is-sibt. Il-ħadd skużawni. Ta' bilħaq nosservawh. Kif jiena msejjaħ biex il-ħadd inqazzu għall-mulej. Meta tgħid qaddes it-tifsira bażika li inti twarrab xi ħaġa. Tissepara xi ħaġa mill-bqija, tissepara mill-bqija għaliex dik issa hija speċjali. Meta aħna inqazzu lil nfusna, ġifieri le, ma nitkaxkrux mal-ideat u l-filosofiji u l-imġieba immorali tad-dinja. Għaliex aħna il-mulej qaddisna għalih innifsu. Alla qiegħed jirrekjedi minna li aħna inqazzu il-ġurnata tal-ħadd bħala mistrieħ qaddis, mhux bħala ġurnata ta' qas. By the way. Illi tiġi l-Knisja mbagħad torqod il-ġurnata kollha jew tara t-television ġurnata kollha. Dik mhix osservanza tal-ħadd. Moħħok għadu karnali u għadek moħħok fuq il-pjaċir bħal-bqija tal-ġranet, possibilment. Għaliex żewġ żbalji nikkommettu aħna l-bnedmin jew insiru bowla tax-xogħol jew l-sira tad-divertiment, vera jew le? Ħares madwarek, in-nies li tafu, jew bowla tax-xogħol, xogħol. Sakemm jeqridhom jew divertiment. Anke jekk jagħmlu s-sara, ħajamlu s-sar biex imbagħad imorru kapriċċ sfrenat berbqu dak li qalaw b'tant araq. Il-sbilanċ
illi kapaċi nitlu fih vera jekk ma nkunux gwidati minn fuq. Jekk ma ħallux lil missierna illi jaf x'għandna bżonn u jaf li mi l-aħjar ħajja ta' kwalità għalina nfusna u għall-glorja tiegħu. Ġifieri mhux li tkun għażien jew tistenna l-ġurnata tgħaddi bidejk fuq żaqek. Però tkun qed tosserva l-ġurnata bħala mqazza għal mulej meta inti tagħmilha l-għaxqa tiegħek li tqatta l-ħin l-ewwel nett fil-funzjoni pubblika għal qima. U ċar li tara li inti ma tonqos milli flimkien maħutek, korporalment, pubblikament, tagħti qima lill-Alla, tirrikonoxxih bħala l-ħalliq tiegħek, bħala missierek fis-smawiet, bħala dak li provdilek salvatur biex jeħilsek mill-infern, anzi biex jagħtik il-wirt tal-ġenna. Tagħmilha l-għaxqa tiegħek ukoll li f'dak il-jum tirringrazzja lill-mulej, tot il-barkiet tiegħek. Kemm tak il-mulej bliema fedeltà jieħu ħsiebek. L-imqar jekk inti għaddej minn problemi jew minn diffikultajiet, f'dak il-jum kun naf li hemm missier provvidenti illi ma jħallix għasfur tal-bejt jaqa' mal-art mingħajr rieda tiegħu aħseb wara lilek. Perek aħna nqabdu f'dak il-kurrent nerġa' ngħid. Liema kwalità ta' qima, liema kwalità ta' servizz nistgħu nagħtu lill-Alla. Meta aħna nġabru flimkien tafu illi fil-Knies ta' Kristu x'inhija ċentrali fil-ġabra ix-xandir tal-kelma. Rridu nitemgħu ir-ruħna. Nisbaljaw li ma nafux nieklu fiżikament, nieklu il-ġank, xaħmijiet, sokkor, tajjeb, nirrovinaw ġisimna. Rridu nirrealizzaw ukoll li kapaċi ukoll nirrovinaw ruħna. Jekk aħna ma nitagħmawiex kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Alla infurmana, Alla jridna nitalmu l-verità tiegħu, bil-verità tiegħu ir-ruħ tagħna tistaħja. Ir-ruħ tagħna tkun restawrita. Għandna bżonn. Meta tisma' il-priedka, ismagħha b'interess, ismagħha konserna ruħek li għandek bżonn illi ruħek timbena fil-grazzja u t-tarif ta' Sidna Ġesu Kristu. Ukoll il-ħadd inti qed tirrikonoxxi li m'intix qed tgħix għal kien nifsek. U għalhekk nagħtu l-għotjiet tagħna. Parti minnhom morru għal foqra, parti minnhom morru għal manteniment tal-qima pubblika, li biex iħallsu l-ispejjeż ċoe. Qegħdin ngħidu m'aħniex ngħixu għal nfusna, qed naħdem iva matul il-ġimgħa, tarani bieżel. Mhux għalija nnifsi biss. U lanqas għalija għall-familja biss. Imma qed naħseb fil-proxmu tiegħi kif irid Alla u għalhekk nagħmlu l-ġabriet. Għalhekk issir kolletta. Għaliex hija qatt ta' qima lill-Alla. Il-mulej tani. Nagħtih lura minn dak li tani. Bħalma dal-aħħar rajna il-mulej tani tarbija. Nagħtilu lura. Il-mulej tani rieda. Dik ir-rieda jiena rrid illi nagħtilu noffrija fuq l-artal tiegħu. U dik ir-rieda tkun l-aħjar rieda jekk tkun taqbel mar-rieda tiegħu. Kull ma jtina l-mulej, l-aħjar qima hija li rroddu lura. Rroddu lura b'ringrazzjament billi ħadmuh tajjeb. Vera? Għalhekk Pawlu jgħidilhom ukoll fil-Korintin jgħidilhom illi fuq il-ġbir tal-qaddisin, il-ġabra għall-insar kienu foqra f'Ġerusalem. Għamlu intom ukoll kif ordnajt jien lill-knejjes tal-Galazja. Ġifieri, il-knejjes li kien beda fil-passat, Pawlu kien diġà għalilhom illi meta intom tagħmlu il-ġabra għal foqra għal karità, għamluha l-ewwel jum tal-ġimgħa. Meta niltaqgħu flimkien sabiex nirrikonoxxu lil Alla li huwa l-fonte ta' kull barka, li min għandu qed nirċievu l-għotjiet tagħna, f'dakinhar iva l-ewwel jum tal-ġimgħa kull wieħed minnkom ħajfaddal xi ħaġa skont ma Alla taħ
biex mhux meta niġi jsir il-ġbir. Ġi Pawlu integrati bħala element fil-qima tagħna li aħna rroddu lura minn dak li tagħna l-mulej. Kif jiena msejjaħ li nonorah il-jum tal-mistrieħ billi anke imbagħad fil-bqija tal-ġurnata b'eżerċizzi privati, ġifieri forsi waħdi, forsi mal-familja, kull wieħed għandu ċ-ċirkostanzi tiegħu, mhux kulħadd huwa fotokopja ta' ħadd ieħor, tajjeb, però għandek dak il-ħin illi hemmhekk tista' timbena spiritwalment. Għandek il-ħin għat-talb, għandek il-ħin għall-riflessjoni, għandek il-ħin għall-istudju tal-iskrittura, illi mhux bla doċċ, imma tajt illi qed taqra qed tistudja ktieb. L-Evanġelu skont San Ġwan. Qiegħed tirċevih, qiegħed taqra xi kummentarju fuq, kummentarju li jotta għalik. Vera? Meta l-aħjar ħin li tagħmlu da? Il-ħadd. Il-ħadd. Għaliex nafu x'jiġri matul il-ġimgħa, nafu x'jiġri. Laqas kapaċi l-erba' niġu kollha kemm aħna biex nistudjaw, biex nagħtu spinta fl-istudju tal-iskrittura ħalli nissaħħu aktar. Ħafna minnhom ma jiġux. Qegħdin turu li m'hemmx dixxilpina biżżejjed fil-ħajja tagħkom, ma tafux tirregolaw il-ħin li tagħkom Alla. Jekk ma nibdewx mill-ħadd. Il-ħadd. Allura meta u kif se nkomplu? Għalhekk Iżajja f'waħda mill-ċanfiriet tiegħu idur fuq il-poplu u jgħidlu jekk minħabba s-sibt, dakinhar kienet għada osservata l-ġurnata tas-sibt, jekk minħabba s-sibt iddawwar sieqek milli tagħmel il-pjaċir tiegħek. Smajtuha? Ġifieri duda li minna kienu jbagħtu dakinhar fissati fuq il-pjaċir u fuq l-isport u fuq kif ħaniddeverti. L-istess aħna. Ma jekk f'dak il-jum iddawwar sieqek milli tagħmel il-pjaċir tiegħek fil-jum imqaddes tiegħi u s-sibt issejħalu għaxqa delight. Wow, xi pjaċir, ġej il-ħadd illi jiena nista' nistrieħ. Illi jiena nista' nerfa' qalbi il fuq. Illi jiena nista' nfittex aktar u aktar is-salt rasmewiet. U nħarreġ li nnifsi biex matul il-ġimgħa nkun naf kif għandi nimxi. U allura l-sibt isseħlu għax aw onorabbli l-jum għaddes tal-mulej u tonoraħ, mhux tinsieħ, tonoraħ billi ma tagħmilx dak li mdorri tagħmel. Jekk inti matul il-ġurnata inti tabib, tajjeb, ipprova li l-ħadd taħdimx. Jekk inti furnar, jekk inti mekkanik, jekk inti mastudaxxa, inċint. Is-soltu tagħmel dak it-tip ta' xogħol tagħmlux il-ħadd. Dak li inti ndorri tagħmel u ma tfittix il-pjaċir tiegħek u ma titkellimx kelmtek imbagħad ġifieri titgħallem tosserva l-jum tal-mistrieħ imbagħad int se titaxxaq fil-mulej. Fimtuha? Ġifieri jekk aħna dan il-kmandament maħniex nonorawh. Maħniex se nsibu għaxqa falla. Il-ħajja Kristjana tagħna ħatkun medjokri. Ħatkun baxxa, ħatkun fjakka. Fjakka. Għaliex? Alla hawnhekk qed jagħtina r-rimedju. Jekk inti titgħallem tonorani u tqaddes il-jum li jiena tajtek għal ġid tiegħek u għall glorja tiegħek, imbagħad inti taxxaq fija. Imbagħad ikonna dak il-ferħ tas-salvazzjoni. Imbagħad ikonna dik l-għaxqa f'Alla illi għalina il-ħajja Kristjana hija l-aqwa kwalità ta' ħajja. U mu lest impartata ma' xejn u m'iniex lest li nibret minnha u m'iniex lest li nixba minnha. Si? Iva, mela fil-jum tal-mistrieħ, għandna dak l-opportunità brillanti li aħna
nrawmu lir-ruħna fid-devozzjoni. Ktieb Kristjan jagħmellek ħafna ġid. Ktieb tajjeb Kristjan jagħmellek ħafna ġid. Ikun qed ifehmek il-Bibbja. Iva tmur frasilajn taqra l-Bibbja nfisha. Tirrifletti fuqha, titlob fuqha. Però allura il-ħadd ma nistgħu nagħmlu ebda xogħol xejn bħala xogħol. Hemm tliet prinċipji illi jridkom illi iżommu f'moħħkom. Opri taħnina ma jsirux f'6 ijiem tal-ġimgħa ma f'7 ijiem tal-ġimgħa. Meta inti qed tħenn għal dak li jkun. Tajjeb Ġesu il-kontroversja tiegħu mal-Lut waħda minnhom, waħda kbira minnhom kienet illi s-sibt kien ifejjaq xorta waħda. Ir-raġel bidu nixfa dik il-mara b'dara milwi, is-sibt għalih bħalma kien iħenn fil-bqija tal-ġimgħa, is-sibt kien iħenn ukoll. L-obbligu tagħna li nħennu għall-proxmu tagħna skont l-urġenza tal-każ, yes. Alla qed iħallina liberi, anzi irid illi il-ħadd ukoll jekk hemm il-foqra għandhom bżonn għajnuna, jekk hemm ministeru għal minnu fil-bżonn, is-sibt il-ġurnata tal-mistrieħ għalina il-ħadd huwa xogħol aċċettabbli. U aċċettabbli wkoll ix-xogħol illi qed nagħmel jien bħalissa. Bħalissa forsi intom ma taħsbux bħali, ma jien qed naħdem. Preparajt il-messaġġ, ħsibtu tajjeb, tlabt fuqu, daħħaltu fil-fibra tal-persuna tiegħu issa qiegħed inwasslu lilkom. Bħal kelma talla. Huwa xogħol. Kull Ministeru ta' Tagħlim, ta' Katekeżi, ta' Tagħlim tal-Bibbja, dak huwa xogħol. U nissokra ngħid huwa wkoll xogħol jibes. U xogħol responsabbli ħafna. Huwa xogħol responsabbli aktar minn tabib li forsi jagħtik biżball mediċina żbaljata u taqdak id-diarja tgħaddilek. Daqshekk ma ġara xejn. Imma li predikatur jew katekist jgħallem ħażin u jgħaddih bħala l-kelma tal-Alla qed jgħallem l-opinjonijiet u l-fehmiet tiegħu. Alla jiġġudikah. Huwa xogħol responsabbli ħafna. U Alla mhux biss jippermetti ħadd jikmandah il-ħadd. Irid li dak it-tip ta' xogħol isir għal ġid tal-poplu tiegħu kollu kemm hu. U it-tielet ħaġa, fejn hemm il-manteniment neċessarju għal ħajja. Tajjeb, 7 fil-ġimgħa għandna nibqgħu jekk inti il-ħadd ukoll tiekol minn hemm bżonn issajjar. Tajjeb, issa aħna konna mdorrijin illi nsajru 3-course meal bid-deżerta u żaqna nimlew għad kuħadd ixpakka. Ma naħsibx li għandna l-fejn nagħmlu hekk. Ma naħsibx. Kwart ħobs vera u ikel sempliċi. Però tisir il-ħadd nieklu bħal bqija tal-ġimgħa u allura l-mar tad-dar normalment illi tipprepara platt sħun qed taħdem però mhux tikser il-kmandament. On Pietru, Ġesu fejjaqa nhar ta' Sibt u x'għamlet dak il-ħin stess għamet u servithom. Għamet u bdiet x-xogħol biex la darba għandha l-mistednin id-dar speċjalment kien hemm Ġesu wkoll li kien għadu kif fejjaqa tkun tista' taqdihom bil-faċenti tagħha. Tajjeb, allura il-manteniment neċessarju għal-ħajja. Fejn hemm kura tal-morda, l-infermieri, it-tobba, ma jistgħux jiefu, ma jistax jagħlaq l-ITU għax illum il-ħadd, jew il-wards kollha jagħlqu. Il-morda għandhom bżonn il-kura kontinwa. Din nifhmuha. Tajjeb fejn hemm ukoll xogħol ta' għassa.
Il-polizija għalhekk jitlu jaħdmu l-ħadd ukoll bir-raġun. Nifhimha minħabba hemm il-ħallalin jżommu l-ordni fil-pajjiż. Tajjeb imma ħwienet ta' konvenjenza u ta' divertiment. Dawk le. Ġifieri nar iridu nitgħallmu distingwu sabiex narfu ta' bilħaq nonoraw il-ġurnata tal-mistrieħ bħala dedikata lill-Mulej. Ġesu qal din li ninsew il-jum tal-mistrieħ ingħata lill-bnedmin, sar għall-bnedmin, jew kif jgħidu sar għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. L-ewwel Alla għamel il-bniedem, ħalaq il-bniedem imbagħad taħ is-sibt għax kellu bżonnu. Ifhmu din, Alla tagħna l-ġurnata tal-mistrieħ, għal ġid tagħna. Jekk xejn, jekk inti tittara mqarsa ta' xi bermnierek, jekk l-interessi personali tiegħek, ifhimha din. Alla qed jgħidlek. Għandek ġurnata, strieħ fiha, iġġedded spiritwalment u dak ngħidulek għal ġid tiegħek. U dak ikun bidu tajjeb. Bżonn iva nolew aktar minn hekk u ngħidu li jiena ħanonorah għaliex bekk qed nigglorifika lil Alla. Bekk qiegħed nirrikonoxxih fil-ħajja tiegħi b'mod prattiku, mhux biss bil-sien, b'mod prattiku. Kun qegħdin nagħmlu anke distinzjoni bejna li nemmnu li aħna fil-familja tal-Alla u n-nies li jafġu u jagħmlu skont kif kienu malma jew skont kif ifettlilhom. Għaliex? Għax minnu sidi. Minnu sidi nagħmel li rrid, imma jien ma nagħmelx li rrid. Il-Ġesu nsejħ li sidi. Tumas iltaqa' miegħu. Taħ il-prova infallibbli li huwa s-sit tal-ħajjin u tal-mejtin daħħal idejh subaħ fil-pjagi. X'qallu? O Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Lil min se nobdu? Lil nafusna? Il-passjonijiet tagħna, il-pjaċiri tagħna, il-kultura tagħna. Jew se nonoraw is-sibt. Ġoswe lin-nies fix-xuħitu qalilhom għażlu intom ma taqdu, għażlu intom. Ma ngħid għalija u għall-familja tiegħi, aħna se naqdu lill-Mulej. Amen. Sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now